diffiċli il-battalja ta' kuljum. Flok isirni ejni fosa jenum. Għalik huwa gost kisirni tattakkani. Jien wissik infallibli żgur minni. Infallibli u issana soprannaturali żgur minħadd hemm bissalla fis-smewwieq. Infallibli jimmirix imma aħna tnejn umani. Impossibbli li xi darba ma tfallix. Infallibli. Proset emmek Nicole Micallef b'dik il-kanzunetta Infallibli. Kif inti, Nicole? Mhux ħażin. Proset tassew emmek edha tipparteċipa wkoll taħt din il-kategorija ta' talent ġdid. Kemm ilek tkanta, Nicole? Kont bdejt meta kont sejra kont ġo choir, però mbagħad kont waqaft u wara li kbirt jisu kelli dawk il-15 bdejt nattendi xi lezzjonijiet, però rġajt waqaft. U issa sentejn ilu bdejt nuħoda l-karriera bis-serjetà u minn hemmhekk wasalt sew. Kemm għandek żmien? Għandi 21 sena. Għandek 21 sena, aħna nawgurawlek. Jiena nixtieq infakkar lit-telespettaturi li f'din il-kategorija ta' kanzunetta konkors Indipendenza din hija talent ġdid u qegħdin aħna inħeġġu lit-telespettaturi sabiex jagħmlu jipparteċipaw fit-televoting u min jixtieq jivvota wkoll li l-kanzunetta Infallibli ta' Nicole Micallef li għadkom kemm smajtu tistgħu tagħmlu dan billi tċemplu fuq il-numru tat telefon 523-2096. Ser jkunu 10 kantanti li qegħdin jipparteċipaw f'din il-kategorija li minnhom sejrin jintgħażlu 3. Nicole, x'kien wara il-ħsieb ta' din il-kanzunetta kont involuta fiha, mużika u lirika kont involuta fiha? Mela, bħala tema tal-kanzunetta essaċ jimma ktibtix jiena id-diska bħala lirika u mużika, però bħala tema xtaqta tkun li m'għandek qattaqta qalbek kemm jekk xi ħadd jitfak lura jew jaqtalek qalbek jew jaħseb li m'intix kapaċi biżżejjed għandek turi l dak li jkun li għandek il-will li tagħmel kollox. Qed gost ħafna u tiġa għatta di il-bieraħ illi kull kanzunetta illi qed tiġi ppreżentata u qegħdin nisimgħu kollha qed ikollhom messaġġ partikolari u kollha qed ikollhom messaġġ ta' ċerta orgoglio, ċerta personal growth, ġifieri f'dan il-każ inti għandek dik illi anki infallibli illi qegħdin tippruvaw twassal dak il-messaġġ illi jisma' kif qed tajt tajjeb inti ma taqtax qalbek illi u però illi anki fil-ħajja taf tagħmel l-iżbalji u dawn hija parti anzi mill-proċess li wieħed jitgħallem minnu. Nicole, din hija l-ewwel darba li qed tipparteċipa f'konkors? Iva l-ewwel darba. Fil-fatt huwa għalhekk illi inti qiegħda tipparteċipa taħt talent ġdid. Biħsibek tkompli imma f'din il-karriera tal-kant? Sissa għandi ġifieri f'moħħi ħafna proġetti, ġifieri sissa żgur mhux ħanaqta' qalbi. Da żgur li aħna anzi nawguralek illi tkompli timraħ ukoll f'dan il-qasam. Mela, dik kienet il-kanzunetta hemmhekk Infallibli ta' Nicole Micallef. Infakkarkom illi din hija r-rokna illi fiha qegħdin nilqgħu il-kanzunetti li qegħdin jipparteċipaw fil-sensiela ta' talent ġdid taħt konkors Indipendenza u minn dawn l-10 kanzunetti sejrin jintgħażlu 3. Infakkarkom ukoll fin-numru ta' televoting marbut mal-kanzunetta ta' Nicole Infallibli li huwa 523-2096. Aħna bekk ġejna ukoll fit-tmiem ta' dan il-programm